Issa se nitkellem fuq il-pensjoni u l-mara. Kif semmejt f'waħda mill-sensiliet li kellna fuq din il-ġerni li għamilna fl-imkien, il-sistema tal-pay as you go kif id-dizinjata hija diskriminatorja kontra l-mara. Tajdu li biex ġej. Is-sistema hija bbażata fuq storja ta' accumulation ta' contributions. Biex ma noqgħodx nagħmel distinzjonijiet bejn min twieled la u twieled lem, għax il-prinċipju huwa l-istess, ejja ngħidu għal min twieled fin-1962 il-fuq. Mela, is-sistema qabel ir-riforma kienet li tittakkumula 30 sena, u wara r-riforma kienet li tittakkumula 40 sena. Biex inti kun tikkwalifika għal full pension, il-pensjoni kollha li mhux neċessarjament hija l-massimu għax dik tiddependi fuq il-kontribuzzjoni li ħallast. Issa, fil-soċjetà tagħna il-persuna li ġeneralment jagħmel dil-karriera fix-xogħol huwa r-raġel. Anka jekk il-mara hija professjonalista, jew nurse jew x'inhi, ħafna drabi hija l-mara li toħroġ mid-dinja tax-xogħol, mhux ir-raġel. Xi jfisser? Jfisser li waqt il-mixja biex jilħaq dawn il-kontribuzzjonijiet tar-raġel hija dritta, tal-mara mhijiex. Għax il-mara tista' jkollha toħroġ għax ikun hemm wild, għax trid tieħu ħsieb xi persuna li hija tal-familja li għandha bżonn l-għajnuna, informal care. Il-probabilità hija li l-raġel sakemm ma jinqala xejn se jilħqu dak l-40 sena, però l-mara mhix se tilħaq dak l-40 sena. Għajt li ħarġet għax kellha żewġ tfal u ħarġet mid-dinja tax-xogħol biex trabbi dawk iż-żewġ tfal u ħadet 8 snin u reġgħet daħlet taħdem. Hi l-kontribuzzjoni li se jkollha huma ta' 32 years li jfisser li l-pensjoni li hija intitolata hija ta' 32 over 40. Mela r-realtà kif inhi ddiżinjata s-sistema tal-pensjoni hija li l-mara il-probabilità hi li se jkollha pensjoni inqas minn dik tar-raġel. Mela kif semmejt, ir-riforma żiditu l-akkumulazzjoni, fi dana issa sa nneħħih 30 sena m'għadux jeżisti. Mela dan jfisser li mara għandha iżjed kontribuzzjoni trid tilħaq. Allura tgħidli għamilni iżjed diffiċli għall-mara biex tilħaq. X'għamilna biex nippruvaw in-Newtralize din id-differenza bejn il-mixja tar-raġel u l-mixja tal-mara. L-ewwel waħda hija li iddaħlet sistema ta' credits, se nispjega x'inhuma, li huma designated, li huma indirizzati lejn trobbija ta' tfal. Mela credit jfisser hemm ċirkostanzi fil-ħajja li huma importanti, il-gvern jirrikonixxi li huma importanti, int se jkollok tieqaf mid-dinja tax-xogħol, però għax dawn huma importanti, xorta sa jimlilek l-akkumulazzjoni daqs li kieku inti bqajt taħdem. Allura inti imħabba dawn is-circumstances m'intix sa tiġi preġudikata għax kellek tieqaf mix-xogħol. Mela dawn il-child rearing credits trobbija ta' tfal, is-sistema taħdem hekk. Għall-ewwel wilt għandek 4 snin, importanti huwa li biex tikkwalifika lihom dawk inti kont qed taħdem. Ġifieri jiena qed naħdem, kelli l-wilt u ħriġ mid-dinja tax-xogħol. Issa, il-kredit huwa kemm għar-raġel u kemm għall-mara. Ma fis-soċjetà tagħna l-bias huwa
li l-probabilità hija l-mara li toħroġ. Pereżempju kien morru l-Iżvezja għandek il-kontra. L-Iżvezja jiżjed hemm probabilità li r-raġel jieqaf mill-karriera tiegħu u l-Kanada wkoll mill-mara. Maħna is-soċjetà tagħna hija differenti. Għat-tieni għandek 4 snin oħra u għat-tielet għandek 4 snin oħra. Dawn huma l-unika kundizzjoni li inti ħriġt mid-dinja tax-xogħol. Ġifieri, mhux jiena mit nagħmel xejn u kelli l-wilt, hemmhekk ma tikkwalifikax. Jiena kont fid-dinja tax-xogħol u ħriġt tal-wilt. U jekk għandek ir-raba' u iżjed, għal kull wieħed mill-wilt tuħu sentej bil-kondizzjoni li trid tidħol taħdem għal sentej. Mela, dan il-qafas huwa pass importanti biex dawn l-exit points li għandek imħabba sitwazzjonijiet biex trabbi l-familja qegħdin jiġu rikonoxxuti u qegħdin jiġu accredited fil-accumulation tiegħek. Issa li importanti li nżid magħha din hija li jekk inti disgrazzjament għandek tifel b'disabilità jew tifla b'disabilità sevjera, dawn il-credits jirdoppjaw. Minn 4 jiġu 8 u 4. U jekk inti twilit bejn 1952 u 1961, dawk il-credits jonqsu bin-nofs. Ġifieri wieħed, 2, 3 jiġu sentej u 4+ tiġi sena.